Sentiment ferm pożittiv fost l-imsieħba soċjali Awċin dwar id-dokument importanti li se jfassal il-viżjoni għall-Gżira Awċija għal 10 snin li ġejjin. Din l-istrateġija bl-isem ta' Gozo Regional Development Strategy ġiet approvata mill-Kabinett tal-Ministri nhar it-Tlieta li għadda u għandha lan li tħares lejn Għawdex bħala gżira ta' villaġġi bl-identità u l-karatteristiċi tagħhom. Kien il-Prim Ministru Roberta Bella li fuq il-medja soċjali ħabbar din id-deċiżjoni fuq id-dokument, deskritt bħala kruċjali għal kif għandhom isiru l-affarijiet f'Għawdex. Minn xogħol ta' kwalità għat-tisjieħ ta' setturi, il-bini u l-kostruzzjoni, l-ambjent u l-pajsaġġ, Għawdex li jilħaq in-newtralità fil-karbonju fost oħrajn. F'intervista fuq One Radio nhar l-erba' li għadda l-Prim Ministru enfasizza u rimarka kif Gvern Laburista se jaħdem u jara li Għawdex iżomm u jippreserva l-identità tiegħu. Mhux dak huwa s-sabiħ tal-Gżira Awċija li kull villaġġ f'dil gżira tant sabiħ għandu l-identità partikolari tiegħu u dik l-identità rridu nippreservawha daqs kif irridu nippreservaw il-pajsaġġ naturali, daqs kif irridu f'Għawdex inżidu aktar spazji miftuħa, daqs kif f'Għawdex irridu naraw iżjed konnettività b'saħħitha, għalhekk l-enfasi fuq it-tisħiħ tal-konnettività daqs kif irridu naraw iżjed opportunitajiet tax-xogħol. One News ħar reazzjoni ta' xi msieħba soċjali u kunsilli lokali Awċin li l-koll laqgħu din l-istrateġija u tkellmu b'mod pożittiv fuqha. Ġie notat ukoll is-sens ta' konsultazzjoni li kien hemm bejn il-Gvern, l-imsieħba soċjali u s-soċjetà Awċija nifisha biex bekk dan id-dokument seta' jkollu rappreżentanza b'saħħitha. Fost dawn kien hemm il-Kap Eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija Daniel Borċ li deskriva din il-viżjoni bħala spunt importanti għal Għawdex. Aħna qed naraw li anke permezz ta' din l-istrateġija u l-viżjoni li qed joħloq il-Gvern, qed naraw li jinħolqu setturi ġodda għal Għawdex, setturi li ġarajna bħal Queen Mary University of London, setturi fl-qosma diġitali fejn ġanna kumpaniji, imma bżonn ikun hemm iktar fejn fl-istrateġija meta ħarġet għal konsultazzjoni issa ma dik li New Economy. U aħna qed naraw setturi anke f'dak li huwa l-iżvilupp sostenibbli għala li pereżempju ċentru ta' riċerka ġdid. Daniel Borċ semma kif permezz ta' dan kollu imbagħad jinħolqu aktar opportunitajiet ta' xogħol ta' kwalità għall Awċin stess u bekk fl-istess ħin titjibu tissaħħaħ il-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema f'Għawdex. Fil-fatt l-istrateġija tajda bl-iswed fuq l-abjad li Għawdex għandu jkun gżira ta' opportunitajiet u jiġu konsolidati is-suċċessi miksuba sissa. David Papagius, is-sindku tar-raħal pittoresk tal-Arp, eżempju ċar ta' villaġġ Awċi bil-pajsaġġi u l-karatteristiċi uniċi li taf toffri l-Gżira Awċija, tkellem dwar kif issa nistgħu nippreservaw l-identità tal-irħula id-fit ma' din l-istrateġija. Naħseb li hija strateġija tajba ħafna illi tikkomplementa ħafna l-irħula Awċin u fuq kollox bħalma semma l-Prim Ministru stess Għawdex gżira tal-villaġġi. Jien naħseb illi minn dan kollu għandna ħarsu l-qoddim fis-sens li issa nimplementaw dak li hemm fil-istrateġija, niftħuha aktar sabiex in-nies ukoll ikunu qed jifhmu dak li hemm fil-istrateġija. Għandna nindirizzaw ukoll dawk il-karatteristiċi tal-inqas fuq barra tal-faċċati ħalli ma naħtlux ġew, imma tal-inqas fuq naħa ta' barra tal-faċċati. Fuq naħa ta' ġew tajjeb ukoll li nżommu l-karatteristiċi tad-djar qodma li għandna.